L-eks Ministru Laburista Daniel Micallef u l-eks Segretarju Parlamentari Nazzjonalista Stanley Zammit huma żewġ rebbieħa tal-premju ambjentali Buonamico. Dan il-premju msemmi għall-ambjentalist Malti li għex fis-seklu 17 Giovanni Francesco Buonamico ingħataw taħt l-awspiċi tal-President tar-Repubblika. Iż-żewġ rebbieħa kellhom taħt id-dekasteru politiku tagħhom l-Ambjent. Bit-tabib Daniel Micallef kien l-ewwel Ministru għall-Ambjent f'pajjiżna. F'indirizz li għamel iċ-Chairman tal-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi, il-Professur Viktor Għaxa, fisser dawn iż-żewġ persuni rabtin bħala katalisti fil-qasam ambjentali. Ejja niftakru li dawn ħadmu meta l-għarfien fuq l-ambjent kien nieqes ferm. Saħaq li Dr. Daniel Micallef kien l-ewwel politiku li waqqaf l-Istitut tal-Ambjent u anki jagħmel l-ewwel assessjar ambjentali dak iż-żmien fis-Salini. Qal li Stanley Zammit embarka fuq kampanja edukattiva li kienet għamlet ħoss dik ta' xummiemu. Preżenti għal din iċ-ċerimonja ma kienx hemm it-tabib Micallef, iżda waħda minn uliedu telet għal premju u fissret kif missiera ħadem għal ġenerazzjonijiet futuri. Min-naħa tiegħu Stanley Zammit ta' ħajru wkoll lil kull min ta' kontribut fl-ambjent, inkluż il-President ta' Malta George Vella li wkoll għamel żmien jokkupa l-kariga ta' Ministru għall-Ambjent. Fil-fatt, f'messaġġ li għamel il-President ta' Malta saħaq illi l-isfidi ambjentali illum huma aktar minn qatt qabel. Huwa sellem lil dawn iż-żewġ rebbieħa li sejħilhom bħala pijunieri fil-qasam illi llum kulħadd irrealizza kemm huwa importanti għall-iżvilupp tal-pajjiż. Il-President George Vella sejjaħ il-pass għall-qalba tal-użu ta' karozzi elettriċi bħala wieħed pożittiv iżda jeħtieġ illi jsiru aktar miżuri sabiex jonqos it-tniġġis fl-arja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.